Ir-rappers French Montana, Baby No Money, il-kantanta May Muller u l-kantant Malti Sean Farrugia huma fost l-artisti li qed jiddominaw il-park tal-14 edizzjoni tal-Isle of MTV fuq il-Fosos tal-Furjana. Waqt sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba, l-artisti qalu li huma impressjonati f'pajjiżna. Ir-rapper ta' fama internazzjonali French Montana li huwa magħruf għall-kanzunetta Unforgettable qal li ilu f'Malta ftit sigħat u qed japprezza s-sbuħija tagħha. Huwa qal li se jibqa' ġurnata żejda f'Malta wara l-Isle of MTV biex igawdi lil pajjiżna. Matul din il-konferenza l-aħbarijiet, ir-rapper qal li huwa kburi b'dak li jagħmel f'dawn l-aħħar 10 snin kemm ilu attiv fil-mużika. Qal li biex ġab din il-popolarità ħadem fl-10 snin ta' qabel li kien żmien ta' sagrifiċċju. Minnaħa tiegħu il-kantant Malti Sean Farrugia qal li l-Isle of MTV se tkun l-ewwel darba li se jkanta live quddiem udjenza ta' eluf kbar. Sean Farrugia qal il-fatt li se jkanta f'Malta jiġġelu iħossu komdu minkejja it-tensjoni li ġib miegħu il-fatt li artist ikanta quddiem udjenza ta' eluf ta' nies. Waqt din is-sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba, il-kantant Malti qal li nidda l-ewwel kanzunetta tiegħu bl-isem ta' I Don't Wanna Fall Asleep Yet nhar il-ġimgħa li għadda u kitibha sena u nofs ilu fi żmien il-pandemija. Semma kif il-kollaborazzjoni flimkien ma' DJ internazzjonali Martin Garrix għalmitu ħafna u kienet esperjenza importanti għalih. Minnaħa tagħha il-kantanta Ingliża May Muller qalet li ilha għal dawn l-aħħar jiem f'Malta u fost il-postijiet li żaret hemm il-bajja ta' Blue Lagoon f'Kemuna. May Muller qalet li din hija l-ewwel esperjenza tagħha f'pajjiżna u li tixtieq terġa' tiġi hawnhekk darb'oħra. Ir-rapper Kanadiż Baby No Money li kien libes kappell roża qal li kien ilu biss ftit sigħat f'Malta u li se jgawdi lil pajjiżna wara il-kunċert tal-Isle of MTV. Il-kunċert tal-Isle of MTV qed jirritorna f'Malta wara waqfa ta' sentej minħabba l-pandemija.